Fil-qorti nsema wieħed mit-32 każ ta' frodi ta' VAT li jmorru lura għall-2009. Il-prosekuzzjoni allegat li l-akkużat kienet jagħti l-impressjoni li kien dovut flus mid-Dipartiment tal-VAT permezz ta' sit returns tal-VAT li saru bi frodi. Is-somma kienet kważi ekwivalenti għall-ammont ta' multi u interessi li l-imputat kellu jagħti. Ir-raġel li għandu 40 sena u jaħdem bħala panel beater kien akkużat li korrompa impjegat tal-VAT li qed ikun akkużat bħala l-moħħ wara dan il-frodi u li minnu daħħal 186,000 euro. Iżda f'dan il-każ il-Maġistrat Doreen Clark ikkonkludiet li l-prosekuzzjoni naqset milli tressaq biżejjed provi skont il-liġi. Il-Maġistrat saħqet li l-fatt li l-akkużat ammetta mal-Pulizija ma tistax tittieħed in konsiderazzjoni għaliex meta għamel l-istqarrija l-imputat ma natax dritt li konsulta avukat. Fuq dan il-punt l-istess persuna kien rebaħ sentenza kostituzzjonali. Għall-akkużat deru l-avukati Edward Zammit Lewis u Adrian Camilleri.